Il-ktieb Mama għand il-ġuħ huwa ktieb kbir għat-tfal ċkejknin. Permezz ta' dan il-ktieb, li tfal iż-żgħar nistgħu nintroduċuhom mal-frieħ tal-annimali, mal-ħsejjes li jagħmlu u mal-ikel li jieklu. Imħabba għal-kitba ilha minn meta kont żgħira, fil-fatt ktibt anki xi artikli u novelli qosra li ġew pubblikati. U ħassejt li għandi nikteb għal-tfal, tfal inni magħhom 30 sena nista' ngħid nallimhom u dejjem ħassejt li għat-tfal ta' ċertu età hawn nuqqas kbir ta' kodba. Għalhekk xtaqt li noħroġ dan il-ktieb. Il-ktieb jismu Mama għand il-ġuħ, nista' ngħid li naħseb is-suġġett ħareġ għaliex jiena dejjem bil-ġuħ u ħassejt li forsi anke nħajjar l-tfal naf li jkun hemm ċertu tfal joqogħdu lura milli jieklu biex inħajjarhom biex nurihom li anke l-annimali għandhom bżonn jieklu biex jikbru. Fil-fatt il-ktieb jitratta dwar l-annimali tar-razzett, ħadd diversi annimali komuni, iż-żgħar tagħhom qegħdin jitolbu lil-ommhom biex jieklu. Imbagħad indaħħal ukoll l-ikel li jieklu, kull annimal x'ikel jiekol u anke minflok użajt dejjem il-verb pereżempju il-farħ jiekol jew il-ġeru jiekol, daħħalt anki verbi oħra bħal igerrem jew imaxtar biex anki dawn il-kliem ma jintilfux fil-vokabularju tagħna. Nemmen li għat-tfal iż-żgħar, speċjalment barra t-test, barra l-kliem, huwa importanti ħafna it-tpinġijiet. Fil-fatt it-tpinġijiet huma tpinġijiet koloriti ħafna, fil-fatt forsi hawnhekk nista' nsemmi anki l-diżinjatur, l-illustratur Jason Buħaġar li mill-ewwel darba li tani kopja tal-tpinġijiet li qed jagħmel irnexxielu joħroġ l-ambjent tipiku Malti. Fil-fatt fit-tpinġijiet naraw barra ir-razzett fil-bot, pereżempju naraw il-Knisja tar-Raħal, naraw xi mitħna, naraw il-ħitan tas-sejjieħ, l-qara ħamra fuq xi bejt, rota ta' karettun u anki xi maxtura. Jiġifieri irnexxielu joħroq l-ambjent li jiena xtaqt noħroġ fil-ktieb tiegħi. Mill-esperjenza tiegħi ma' tfal ninduna li t-tfal huma nieqsin minn ċertu kliem ma ngħidlux antik, imma kliem li jiena tallimt meta kont tifla u qegħdin jintilfu. Jiġifieri nemmen illi fil-klassi l-għalliema tista' terġa' forsi tqajjem ċertu kliem u anke mit-tpinġijiet stess tista' toħloq diskussjonijiet dwar jinnaf ir-raddina, x'inhu x-xogħol tar-raddina, għalfejn forsi l-qara ħamra titpoġġa fuq il-bejt u l-kumplament. Jiġifieri xtaqt li nerġa' inqajjem ċertu espressjonijiet u kliem li forsi ma tantx għadhom jintużaw. Kif rajt dal-ktieb fidi, ġifieri mill-ewwel qed irid nerġa' nikteb xi ħaġa oħra. U fil-fatt diġà għandi l-qafas ta' ktieb ieħor, erġajt ħadd xi ħaġa li għandha x'taqsam mat tradizzjoni Maltija u nittama li fil-futur qarib jkun f'idejja wkoll u nixtieq li b'dak li nikteb anki forsi l-qudiem inħajjar iktar tfal biex jaqraw u jħobbu iktar il-ktieb. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.